Insemmilkom mir-Kassara hawnhekk bil-kotba Ara ġejja x-xemx għalik. Ninsabu fil-paġna tal-ittra H tal-ktieb Ara ġejja x-xemx għalik. U ħanurikom sistema kif nistgħu naqraw. Sempliċement ikkopjajt il-klim tal-paġna, il-klim qiegħed fin-naħa ta' isfel. Ikkopjajtu fuq il-laptop, neħejtlu l-artiklu u naqraw b'sistema illi nuża il-highlight. Highlight hija meta jiena nafas il-mouse u nafas il-kelma u tiġi din dal-kulur blu. Sewa. Però qabel nibdew naqraw aw infakkarkom fil-vokali hawnhekk għamilthom kbar jiena għamiltaw fuq ara l-ittra A. Tarawha nagħmilha underline, nagħmilha sinjal taħta. Għandi l-ittra A, il-vokali A, għandi il-vokali E, nagħmilha wkoll, nagħmel sink taħta. Il-vokali I, A, E, I. Il-vokali O. Il-U. U il-IE, din hija vokali waħda, magħmula minn żewġ ittri. F'kull lingwa ikun hemm l-eċċezzjonijiet ngħidulhom. Sewwa? Mela A, E, I, O, U, IE. Se dawn importanti għal-qari għaliex il-kliem nistgħu naqsmuh biex ikun faċli għalina li naqrawh. U naqsmuh biex aħna nkunu nistgħu inlisnuh ngħiduh. Per eżempju l-ewwel waħda hija he, he, qed naqra din il-kelma, qiegħda fuq in-naħa tax-xelluk tagħkom, he, le, u, lu. He, lu. U ħelu ħanamilha bold, ħanamilha skura. Tara ħelu. Fin-nofs għandi kelma oħra. Hawnhekk fin-nofs ara. Mela, he aw haw. He aw haw. He aha. He aha. Mela, flimkien jiġu haw ha. Haw ha. U ħanamilhom skuri. Qabel inkompli, forsi innotajtu isfel-net fin-nofs għandna il-kelma li hija kollha skura. Tipa skura ġifieri bold, għandna il-kelma ħin, ħin, u din li biss immarkajt qabel ma bdejt. Għaliex għax hija kelma li għandha vokali waħda li i, u allura ngħidula kelma ta' sillaba waħda u dika rridu ngħidwa f'nifs wieħed. Ħin, mhux bħal ħelu jew ħawħa. Dawn ngħidulhom f'darbtejn ħelu għaliex għandhom żewġ vokali, lu. U fil-ħelu u A fil-ħawħa. Inkomplu. Mela, kull ma tridu il-mouse, kull ma tridu ikolkom laptop, ġifieri jew computer normali, u tikkupjaw il-kliem mill-ktieb Ara ġejja x-xemx għalik u tagħmluh fuq il-computer jew fuq il-laptop. U b'din is-sistema tal-highlight nistgħu naqraw. Per eżempju, jiena qiegħda fl-ewwel vers fuq għandi il-he u hu, qed taraw għamilta il-kulur tagħha blu, hu, u mbagħad għandi teqa ta. Mela tiġi ħuta. Ħuta. Mela jien ħanagħmilha bold, ħaniskura u lesta wkoll dik għadnija. Naqbżu għat-tieni vers, għandi he ha. Umbat għandi bell. Mela għandi ha bell. Ħabel u nagħmilha wkoll skura. Taraw għandha żewġ vokali, għandha il-A u għandha il-E. Fin-nofs għandi he o be hob. Zeqa za. Mela hob za. Hobza niskura wkoll għax rajta. Imbagħad niġi għal
Din il-kelma għandha 3 vokali, mela ħanajduha fi 3 darbit. He, a, ne, han, fe, u, fu, se, a, sa. Mela han, fu, sa. Ħanfusa. Ħanamela bold, ħaniskura, tipa skura, u dik kienet ħanfusa. Fit-tielet vers, mela t-tielet vers għandna he, a, n, han, ze, i, re, zir. Mela han, zir. Han, zir. Namela bold, tipa skura, u dik lista wkoll. Niġi għan-nofs għandi l-kelma. Ħanqara il-sillaba anzi he, a, ha, ha, u bat għandi re u f, ruf. Mela ngħid ha, ruf. Namela bold, ħaruf. Niġi għat-tielet kelma għal-kelma tal-lemin u l-istess dina qed ninnota li għandha 3 sillabi. Għandha il-u, għandha il-a u għandha il-a. Mela jien ħanajda fi 3 darbiet. Mela, minuta ta' għax dan jagħmel li jridu. Ħutt, ta' u feqa fa. Mela, ħutt, ta' fa. Ħuttafa. Ħuttafa hija asfura u vera. Nagħmilha bold, il-ħuttafa lista. Il-vers l-aħħar wieħed isfel għandi he, a, ha, he, a, ha, u l-ib, lib. Ha, lib. Ħalib. Fin-nofs għattilkom għandi il-kelma ħin għandha vokali waħda. Ngħidha f'nifs wieħed ħin u l-aħħar kelma hija he, a, ha, ha, ne, ke, nek, ħanek, ħanek. Nagħmilha bold ukoll. U dak l-istejt il-kliem hemmhekk. Aw fuq għandi il-vokali, ifettilkom, u dawn huma 12 kelma illi kelli fil-paġna għandi